L-għoli tal-ħajja u l-mod kif din taffettwa s-soċjetà Maltija kienet il-qofol ta' diskussjoni fil-programm Dritt tal-Punt bistqarrijiet minn żewġ għaqdiet li għandhom il-polz fuq it-tessut soċjali ta' pajjiżna dwar kif jeħtieġ l-isfida ta' l-għoli tal-ħajja tkun indirizzata mill-aktar fis. Andre Bonello mill-Caritas ħares lejn l-isfidi li qed isibu ma' wiċċhom l-anzjani u kif ir-realtà huma vulnerabbli quddiem din il-problema. Huwa importanti ħafna li tiffoka fuq l-anzjani. Ukoll matul is-snin li wara snin tal-2012 fl-2017 il-Kummissjoni Ewropea rat li il-priorità tal-anzjani għandha tkun pilastru fih dan l-Unjoni Ewropea. U dan ifisser li kull pajjiż fih dan l-Ewropa għandu jagħti priorità lill-anzjani. Elenka wkoll il-fatt li mhux isibu għajnuna mill-Gvern u qed iduru għal għajnuna mill-parroċċi u l-kunsilli lokali. Qed jiġri li l-anzjani qegħdin iduru fuq il-parroċċi u qegħdin iduru wkoll fuq il-kunsilli lokali dan mir-riċerka wkoll li saret u qegħdin jitolbu l-għajnuna. Minnaħa tagħha l-Alleanza kontra l-Faqar permezz tal-kellim tagħha Matthew Borg insistiet li s-sistema preżenti qed titradixxi l dawk li jaħdmu u anki l dawk li għandhom part-time għax uħud minnhom lanqas qed ilaħqu mal-ħajja. Meta tara persuna li qiegħda biex ngħidu hekk tagħmel dak li hu mitlub minnha, taħdem 40 siegħa, jiġu niżanna anki bil-part-time ma daw l-40 siegħa u jibqgħu fir-riskju tal-faqar. Din hija problema għax hemmhekk qed ninnutaw li s-sistema tal-pagi f'Malta l-ekonomija qiegħda titradihom. Tul il-programm kien hemm ukoll interventi mid-deputat Claudette Buttigieg, il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista tal-Familja u l-Politika Soċjali fejn stqarret li jeħtieġ li jkun hemm reviżjoni fil-mod kif tinħadem iż-żieda għall-għoli tal-ħajja. Il-mekkaniżmu jibqa' kif inhu. Imma il-pakkett fuq xiex qegħdin nikkalkulaw il-kola jista' jkun li jrid jinbidel. M'għandix dubju li dak li kien japplika snin design fil-bidu ta' snin design ma japplikax għallum, jiġifieri llum li jkollok mobile biex iċċempel mhux kapriċċ, pereżempju, huwa bżonn importanti ħafna. Jiġifieri importanti illi niddiskutu sew, nanalizzaw sew u nisimgħu l-proposti. Fl-istess programm, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus insista li Gvern ġdid Nazzjonalista se jpoġġi s-suġġett tal-għoli tal-ħajja bħala priorità. Gvern ġdid Nazzjonalista mmexxi mill-Prim Ministru Bernard Grech ikun ifisser li aħna ħammorru dritt biex nibdew u niftħu diskussjoni ċara u mingħajr ebda ekwivoki mal-imsieħba soċjali tagħna, ma' dawk li jħaddmu, ma' min iħaddem, mal-employers, mal-unions, mal-NGOs, biex din il-problema verament nolluha fuq l-aġenda nazzjonali. U għaldaqstant iva, aħna miftuħin kemm għal-living wage, m'għandniex diffikultà li niddiskutuha, u ma teskludix li aħna nitkellmu wkoll għal-living income għal dawk li m'għandhomx wage, li m'għandhomx paga. James Aronellu, Net News.